Jekk f'pajjiżna għaddejja kontroversja dwar elf ħaġa, żgur li m'hawnx kontroversja fuq kemm hawn xogħol u kemm għandna ekonomija b'saħħitha. Hekk irreaġixxa l-Prim Ministru dwar il-kummenti ta' Simon Busuttil fuq statistiċi ta' qatt baxx fejn qal li f'pajjiżna mhux vera qed jonqos. Kont ħsibt il-kap tal-Oppożizzjoni fl-aħħar kien qed jirrealizza li dan huwa fatt li m'għandux ikompli jipprova jikkontradixxi. Kulħadd jaf li hawn ħafna xogħol, kulħadd jaf li irridu nkomplu ntejbu l-kwalità tax-xogħol, imma li jipprova jitfa' dubju dwar l-istatistika tal-Eurostat fl-aħħar mill-aħħar. Kap tal-Oppożizzjoni tidher li hija verament tad-dak. F'waħda mir-risposti għad-domandi li saru lill-Prim Ministru wara żjara lil ħaddiema tal-Malta, Muscat fiem ukoll kif l-argument tal-Kap tal-Oppożizzjoni li hawn inqas qatar jiżdiedu l-ħaddiema tal-Gvern ma jagħmilx sens. Il-Prim Ministru kien mistoqsi wkoll dwar dikjarazzjoni oħra ta' Busuttil, dik li jekk jitla' Prim Ministru ikeċċi il-Kummissarju tal-Pulizija. Tesponi xi ħaġa oħra, il-mod vendikattiv ngħidlu jien ta' kif jaġixxi l-kap tal-Oppożizzjoni li jekk ma taqbilx miegħu ma jaħdimx miegħek. Min-naħa tiegħi hemm nies li ma naqbilx magħhom politikament illi kienu għadhom sallum il-ġurnata fil-kariga tagħhom, naħseb in-nies jistennew mod ieħor. Huwa sinjal naħseb politiku wkoll lil dawk kollha ma jaqbilx magħhom il-kap tal-Oppożizzjoni li jrid jiċċirkonda ruħu forsi b'jesmen biss.